Permezz tal-Labour Migration Policy se jintlaħaq lan li f'pajjiżna jitlu biss dawk il-ħaddiema li verament hemm bżonnhom dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela f'kitba fuq il-Gazzetta It-Torċa. Dr. Abela qal li l-Gvern se jinvesti bil-kbir fl-edukazzjoni vokazzjonali u titreġġa lura id-deċiżjoni żbaljata meta ingħalqu l-iskel tal-isnajja. Semma wkoll kif il-politika industrijali inbidlet minn waħda li tħares lejn kemm jinħolqu impjiegi għal enfasi fuq il-valur miżjud dwar is-settur turistiku. Il-Prim Ministru qal li l-politika tal-Gvern qed timxi minn tkabbir fl-ammont ta' wasliet għal titjib fl-ammont ta' spiża ras ar-ras ta' kull turist. Intqal li biex jevolvi il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna hemm bżonn l-istrateġiji kollha ikunu kollha fuq l-istess linja u hawnhekk semma il-Viżjoni Malta 2050. F'dan l-artiklu Dr. Abela qal kif il-ħaddiema huma l-bażi tal-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Intqal li minn sitwazzjoni fejn konna niffukaw fuq il-faċilità li jinħolqu postijiet ġodda tax-xogħol issa rridu niffukaw li jiġu ikkreati ħiliet. Għal il-Gvern se jżomm is-sistemi progressivi li permezz tagħhom tant nisa daħlu fid-dinja tax-xogħol u daqshekk id-dipendenza fuq għajnuna soċjali. Il-Prim Ministru Robert Abela qal il-miri ekonomiċi li ngħatat mandat għalihom din l-amministrazzjoni kollha intlaħqu sa nofs din il-leġislatura. Kien għalhekk li sar neċessarju li nkunu aktar ambizzjużi għal il-politika ekonomika trid tevolvi sabiex jintlaħaq il-livell ta' żvilupp li jmiss.